Matul l-2025 l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ra numru rekord ta' passiġġieri li għaddew mill-mitjar Malti li ammontaw għal madwar 10 miljun passiġġier. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Ian Borg permezz ta' kitba fuq il-medja soċjali. Sa dan it-tant fil-ħarġa tal-lejlet l-ewwel tas-sena tal-Gazzetta Independent ġie nnutat kif Ottubru tal-2025 Malta rat 417,103 passiġġier dieħel f'pajjiżna permezz tal-Ajruport Internazzjonali Malti. Dan ifisser żieda ta' 17.3% meta mqabbel mal-istess xahar tal-2024. Matul l-istess xahar l-ammont totali tal-jieli li persuni qattaw f'pajjiżna laħaq iż-2,564,811 fil-waqt li n-nefqa totali laħqet l-437.8 miljun euro. Statistika riċenti turi wkoll li turisti jażlu li żjed tul Ottubru li minflok joqogħdu f'lukanda jikru post bit-totali laħaq madwar 89.5% tal-iljieli li qattaw it-turisti f'pajjiżna. Dan fil-waqt li l-Independent innutat ukoll li fl-ewwel 10 xhur tal-2025 bejn Jannar u Ottubru it-turiżmu f'pajjiżna laħaq ammonti kbar bit-total ta' turisti ikun 3,492,586 illi għamlu 22.2 miljun iljieli. Dan fil-waqt li f'dan l-istess perjodu n-nefqa totali ta' turisti li żaru pajjiżna kienet ta' 3,467.7 miljun euro, 993 euro għal kurras. Fil-kitba tiegħu il-Ministru Borg jirringrazzja l-ħaddiema kollha mhux biss tal-ajruport iżda lil dawk kollha li jaħdmu fil-qasam turistiku.